Il-podcast il-politiku u miġjub lilkom minn Brothers Wholesalers and Groceries. Jaqasmu ċilindri tal-gas tad-ditta Liquigas Malta. Joffru wkoll servizz ta' konsinja wara l-4 ta' filgħaxija. 9907 71 43 jew 99 11 63 Għall-okkażjonijiet jew parties privati kkuntattjaw The Cavern Bar li jinsab ġewwa Triq de Brogdov imsida. Nilqakom għal programm ieħor il-Politiko. Lejla ġew l-istudju miegħi nilqa' rappreżentanta tal-Partit Momentum, Sumaya Ben Sadd. Ringrazzjak tal-li lqajt l-istedina tagħna. Mela Sumaya tgħidilna xi ħaġa fuqek qabel nibdew id-domandi related mal-politika mbagħad. Ija, mela le. Mela l-ewwel nett għandi 25 sena. Gradwajt bħala arkitett. Għadni fit-triqtni nagħmel il-warranty kollha jrid biex insir perit. Persuna li nħobb ħafna kreattività. Imma wkoll u dik tiżvolġi wkoll fil-qasam tal-problem solving ngħidu jien. U speċjali hekk hawnhekk. Fil-politika għandna x'in insolvu mhux ħażin. Mela, inti twelid Malta u jekk li qed tħossok lillum aċċettata mill-poplu Malti in ġenerali. Twelidtu trabbejt Malta. Ommi Maltija u missieri mit-Tunezija. Forsi tikkażajra ommi iltaqat ma' missieri meta kienet vaganza fit-Tunezija u daw nħabbu hekk romantic story. Morru ħafna dak iż-żmien it-Tunezija x'kien. U ħasra kbira tiskanta mmur hemmhekk immur ġa suq dejjem Malta ħanina ħobża u sardina u inħossa hekk kif tgħidha jimmissja ħafna l-Maltin. Imma iva, missieri ilu ċittadin kważi 30 sena ġifri iktar minn nofs ħajtu kważi. U kelli trobbija sempliċi, jiena l-kbira minn 5 aħwa. Maltija ma ovvjament hemm dik is-sfidi li n-nies ovvjament m'għandix id-dera tipika Maltija. Nifhimha imma fl-istess ħin trabbija sħiħa Maltija. Mela, issa x'kien li ħajrek li toħroġ għall-politika għax relattivament żgħira normalment ta' 25 ikunu jgħadhom qed jistudjaw jew qed ifittxu post. Ma tantx għadek issib ħafna li. Kif semmejt qabel, moħħi kif ħalaqni Alla, għandi ġen biex nipprova insolvi l-affarijiet ta' madwari. Forsi mill-ħajja tiegħi niddejja nkun f'sitwazzjoni li neqret u ma nkunx kapaċi eżatt nagħti soluzzjonijiet. Dik ħassejta ħafna fil-professjoni tiegħi, ġifieri naraw l-ambjent tagħna, ambjent tradizzjonali u b'natura sabiħa jiġi rovinat sfortunatament ħafna mid-drabi u dik ovvjament qed ma jistax ikun ma rridx imur f'sitwazzjoni tradizzjonali jekk ifisser li ħanibqa' nara il-Malta ma timxix post li nixtieqha. Għax ovvjament nozza u nħobb ovvjament insib sitwazzjoni ambjent sabiħ u tajjeb għalija, għall-familja u għall-sħabi wkoll. Allura dik inspiratni fil-bidu kont vera attiva fl-attivizmu, f'protesti u hekk u rajt hemm element meta tkun f'protesta, meta tħossok tara l-umanità madwarek, tħossok li m'intix waħdek qed tipprova issolvi battalja. Imma ovvjament hemm element li jsek mill-lenti ta' attivizmu huma vera kapaċissimi biex jagħmlu bidla, imma jekk il-policies u l-leġiżlazzjoni ħatibqa' kif inhi, jisek dejjem battalja kontinwa tiġġieled waħda waħda. Allura dik x'ħajretni nidħol fil-politika. Issa ovvjament Malta għandna żewġ partiti tradizzjonalment daw l-aħħar 20 ta' snin fil-Parlament, il-Labor u l-Partit Nazzjonalista. Inti ddeċidejt li tingħaqad ma' Momentum. X'inhi r-raġuni li attiratek biex inti ovvjament tkun attiva f'dan il-partit u mhux l-oħrajn? Jiena kbirt
fiduċja kbira fil-politika. B'tali mod li konni gost kollek il-persuna li tara fil-parlament qed jipprova jagħmel il-ġid. U nemmen li ħafna li bħala valur naħseb jew nispera li l-politiċi kollha għandhom dak il-ħsieb għall-anqas fil-bidu. Imma mbagħad jiena nikber ovvjament rajt sitwazzjoni differenti fejn inti xtarat madwarek jekk f'sitwazzjoni kif semmejt qabel tara ambjent jinbidel u mhux kulħadd qed jiffjorixxi mbagħad tara l-oppost ta' nies li qed jieħdu riżorsi li suppost ingħatati għalina, ma tisek ta' rajt il-question mark nibda ngħid rajt hemm xi ħaġa mhux tajba. Allura jiena kont insegwi ħafna politiċi, u ovvjament wieħed minnhom kien Arnold, naf li għandu ċertu kritiċi bħala persuna pubblika, ma rajt il-konsistenza tiegħu. U jiena bħala persuna għalkemm isni għadni fit-triq biex inkun konsistenti, toġobni ħafna, hija ħaġa li naspira biex inkun. Allura kienet vera faċli għalija biex nażel il-momentum. Issa, inti il-fat li inti mara u musulmana, sibta iktar diffiċli forsi li tintegra ġol partit u anka forsi n-nies barra fit-triq jaċċettawk ħabba li ovvjament ġieli jkun hemm dik in-nies ma jaċċettawx kollox. Biex ngħidlek il-verità dik kienet biża kbira qabel kelli ħsieb biex nidħol mhux f'politika biss anke fil-lenti tal-medja xi kultant. Ħabba skrutinju u affarijiet mhumiex ġusti għalija. Għax jiena ovvjament naf x'inhuma l-intenzjonijiet tiegħi, imma mhux dejjem jiġu trasferiti tajjeb fil-lenti tal-medja. Imma mbagħad sibt consolation ta' il-ħajja tiegħi personali. Jiena kemm raba u kemm ukoll Maltin fit-triq, għal-bidu jkollhom dik in-naqra eżatt biża f'wiċċhom. Imma dik l-ewwel net once nibda nkellmhom bil-Malti tara wiċċhom jinħares biex ngħidu rejt. M'hemmx biża. U dik tatni fiduċja kbira li qed torrejt. Dejjem ħajkun hemm dok in-nies li ħajjiktbu wara l-Facebook biex naf jiena, ma fil-verità jekk jiena naf li xogħli u l-passjoni tiegħi hija tajba fl-aħħar mill-aħħar mhux fuq il-lenti mhijiex m'għandix tkun fokata fuq innifsi, imma jekk kunx kapaċi nkun ta' nkux kapaċi nkun ta' benefiċċju fix-xena politika. Allura dik kienet għenitni neħi ħafna biżat li kelli minn qabel. Issa, nisimgħu ħafna l-partiti u kulħadd jitkellem fuq l-imbierka u ugwaljanza. Inti għalik xi tfisser eżatt il-kelma ugwaljanza? Kulħadd jinterpreta kif irid jew kif jaqbillhom insomma. Inti għalik xi tfisser? Għalija ugwaljanza hija meta inti tara persuna li ma jiddependix l-opinjonijiet tiegħek jekk għandux ġilda ta' kulur differenta, l-ġeneru tiegħu, li inti qed taraħ abbażi ta' xogħlijiet u l-kapaċitajiet tiegħu. U dik għalija l-iktar dik x'nixtieq lin-nies jagħtu lili. Ovvjament bil-konfront min-naħa tiegħi x'inkun kapaċi nagħmel, imma dik għalija l-iktar f'ambjent li tkun kapaċi n-nies jaraw tal-jent mhux ta' kif tidher għalija tkun imsejħa soċjetà ugwali. Issa hawn ħafna nies li jaħsbu għax in-nisa Musulmana jemmnu li huma oppressati ħabba reliġjon. Dejjem mill-esperjenza tiegħek għax int fl-aħħar mill-aħħar mara Musulmana. Hija vera jew ġast perċezzjoni tan-nies għax forsi l-pajjiż tagħna mhux fl-aħħar mill-aħħar maġġoranza Musulmana. Jiena l-min jaħseb dawn is-sibijiet
kun nixtieq ngħidlu speċa kieku vera oppressata jiena kieku mhux qiegħda hawnhekk quddiemek. Ngħid dawn il-ħsibijiet mod vera ċaru u tont. Imma hija biża fuq x'naraw fil-medja. Fil-verità, reliġjon m'għandux dawn il-problemi għal naqas jekk taraħħab il-bażi tiegħu, ma jiena l dawn in-nies imbagħad insaqsihom jew inkella nagħtihom id-domanda ta' jiena għalija il-biża tal-oppressjoni għandha tkun meta l-persuna ikun qed jibża jgħid il-ħsibijiet tiegħu. Dik għalija fl-opinjoni tiegħi x'inhi oppressjoni. Li sfortunatament naraw il-biżat ta' min ħaddan opinjonijiet differenti għax hemm ċans kbir li taffettwalu il-ħajja tiegħu. Ovvjament. Dik li nixtieq li ntejbu ħanejdu hekk milli affarijiet oħra li mhumiex fil-verità hekk. Issa, f'pajjiżna fejn taħseb jista' jsir improvement fejn tidħol l-ugwaljanza. Xi ħaġa sar ovvjament improvement aħħar snin, però dejjem hemm fejn tista' wieħed forsi javvanza. Ekku. Ara bħala ugwaljanza u mhux ugwaljanza biss affarijiet oħra dejjem jibdew mit-tagħlim. Il-fatt li tagħlim u li naċċettaw il-klima Maltija kif inhi bħalissa. Irridu jew ma rridux il-vernakolarja ta' Malta tinbidel, m'għandniex Maltin homogeneous biss. Għandna klima ta' fattizzi differenti. Għaw tista' jgħid nofs il-popolazzjoni kważi jekk mhux iktar. Issa hemm rotta li nieħdu nkomplu nkabru il-mibeda ta' bejn xulxin jew inkella nintegraw u nagħmlu sens u ngħixu b'mod aħjar u nimmaġina min għandu sens komuni dik hija r-rotta li tagħmel iktar sens. Allura iva it-tagħlim huwa vera importanti li naraw it-tajjeb ta' kulħadd. Ħalli kwalunkwa sfidi li għandna x'nagħmlu minflok toħodha b'waħdek meta tintegra b'mod kollettiv tagħmel iktar sens u tasal f'ħafna iktar pożittijiet. Issa bħalissa naħseb taqbel li hawn daqsxejn il-klima taħraq fil-politika. Jien għaddej in-numru ta' snin onestament dal-aħħar. Isiru ħafna attakki personali. Kulħadd jgħid li huma ħżiena però xorta jibqgħu jsiru tista' tgħid ħin kollu. Taħseb li dil-klima tbeżza nies forsi anke lilek beżżatek qabel iddeċidejt li tidħol għall-politika u oħrajn żgħażagħ li huma validi ħafna u minflok joqogħdu lura jgħidu kien x'ħanoqgħod nidħol nagħmel fil-politika biex noqgħod naqla bil-Malti fejn m'għandix għal. Ifhem il-problema ta' meta nkunu kritiċi żejjed fuq in-nies li ma kellhomx bżonn, fis-sens ma urewx li m'hemmx ġustifikazzjoni għal dik il-kritika kollha, jien ma naraħiex ħaġa fair. U kif qed inti qed beża ħafna nies, beża imħuħ tajbin ħafna kif qed tgħid inti jgħidulek x'inhu l-punt tiegħi ħanidħol hawnhekk biex dejjem niġi attakkat. Jien naħseb dik biex nibdew nbidlu dik il-perċezzjoni tibda milli nindunaw li aħna nies fallibbli u nindunaw l-umanità tagħna. Inutli ħanħallu kritika żejda meta jkun hemm persuna ġenwina tgħidlek isma' jiena żbaljajt imma nixtieq inbiddel. Dik inkunu qed nagħmlu għalija ħaġa ħażina ħafna u mhux ħattina ebda benefiċċju għax ħanibqgħu fl-istess klima ta' min ikun kapaċi ma jkunx affettwat ta' dawn il-kritiċi u ġeneralment ma jkun għala bibu minn kollox. Allura qed inneħħu ħafna nies li jkunu sensittivi u qed inwarbuhom u dik ma tagħmel l-ebda sens għalija. Allura iva, jien nixtieq ambjent fejn kunu iktar tolleranti
għażbalji li jkunu ġenwini, għax inkella ma ħanaslu mkien. Issa, il-Partit Nazzjonalista l-iktar għal-kem jisu anka l-Labor kultant jgħidu, ma donnu l-Partit Nazzjonalista għala b'mod open. Li vot għal-Partit iż-żar. U għavot jizek għat t-vota l-Labor, skont huma. Inti x'taħseb x'in il-fema tiegħek fuq da? Jien nara, jien nimxi fuq il-fatti li hemm madwar mettel vot ta' undecided voters. Li dawn fl-aħħar ftit ta' snin, il-PN mhux qed jinexxielu jattirhom. Ovvjament hemm mill-lenti wkoll tal-Partit Laburista li speċ ta' daw qed jippruvaw jaqbżu bejn xulxin, ġifieri hemm problema. Problema li mhux qed tiġi adressata mill-ebda partit. Forsi partit qed jipprova qed ikun iktar eżatt, iktar mill-ieħor ma xorta mill-problema. Jien ovvjament persi kont fil-lenti ta' waħda minn dawk l-undecided voters, nibda ngħid aħna fuq dawk qed nippruvaw nattiraw. Għax ħadd mod jadresshom kif qegħdin bħalissa. Tagħhom il-concerns. Issa, bħala liġi f'Malta qiegħda li biex xi ħadd jitla' fil-Parlament anke kien hemm il-kwota tan-nisa, però din birikalla tapplika biss għaż-żewġ partiti l-kbar jew xi ħadd li jkun tella siġġu. Għalkemm il-professor Kassola ġġilda di anka fil-qarti imbirikalla xorta l-qorti speċi baqa kollox l-istess. Inti di bħala mara, taħseb li hija diskriminazzjoni donnu inti biex il-kwota eżempju tapplikalik bil-fors tkun mal-Labor jew mal-PN, jisom ma jeżistat iktar. Ma tagħmel sens di għalija hija ovvja li kienet diskursata bejnietom biex ma jħallux mit-tielet partit biex jitlu. Imma wkoll naqra kritika wkoll bħala l-idea ta' ġustizzja bejn min ġie elett, ġustizzja l-demokrazija. Jien flok nipprova nieħu il-rotta li qed tipprova tinforza ħaġa biex tħeġġeġ in-nisa jitlu iktar fil-Parlament li hemm problema bħalissa. Jekk minix sejra żball mingħajr il-kwota fl-aħħar elezzjoni fil-Partit Laburista tlieta biss daħlu MPs u minn nazzjonalisti waħda. Ovvjament bil-kwota żdiedu għal-numru li jagħmlu. U dik naraħa inkwetanti ħafna, hemm żewġ elementi. Hemm l-element li donnom in-nisa hemm isa għatem question mark biex indaħlu iktar nisa fil-Parlament. So dik hija problema tas-soċjetà ngħidilha jiena. Ma temm il-problema li semmejt fuq il-ġustizzja l-demokrazija. Bħala kunċett ma jagħmel sens jekk inti vvotajt għal xi ħadd, sinjali dak il-persuna red mhux il xi ħadd ieħor. Imma allura jiena mbagħad mill-lenti tas-soċjetà irrid ikun hemm sforz kbir biex indaħlu iktar nisa il-għala. Għax in-nisa bħalissa nofs il-popolazzjoni u rrid ikun hemm ir-rappreżentazzjoni adekwa għalija biex tirrappreżenta lilna n-nisa. U jien nemmen li hemm l-element tal-medja li jkun hemm ħafna iktar skrutinju għan-nisa kemm għad-dera tagħhom, mentri l-irġiel il-mod ġenerali jiġu iktar skrutinizzati fuq il-policies tagħhom, ġviem diġà żbilanċ kbir. L-element ta' jekk ikollhom il-familja ma tantx il-ħajja politika hija vera stressanti jgħidu lek għal ħanidħol speċta. So dak huma elementi li jinkwetawni ħafna u jien milli nipprovaw nisfurzaw gender quota li kważi qed iġġib iktar il-mibeda l-MPs nisa, jien nippreferi sitwazzjoni fejn nadressaw dawn iż-żewġ issues allarmanti biex inħeġġu iktar nisa għax nisa kapaċissimi jew kemm tridu anke f'xena politika, ġifieri għandna l-istorja tagħna hija biżżejjed biex tkun ta' fatti għalija, imma ma naħsibx li għandna ninforzawha. Fuq dik. Mela, issa dal-aħħar il-Prim Ministru rrid li tinbidel il-liġi kif issir inkjesta maġisterjali. Ovvjament għandu l-maġġoranza komda fil-Parlament u jidher li di mixja sew
u li ħadd inbidel. Intom tixtiequ li jsir referendum biex dil-liġi terġa' titneħħa. Għalfejn taħsbu hekk? Mela, il-referendum l-ADPD issuġġerih u aħna ovvjament niffollowja, ġifieri naqblu miegħu. Palissa l-unika mod palissa hemm l-inkjesti maġisterjali huma tipprovaw inneħħu l-inkjesti pubbliċi. U dija problematika ħafna x'inti jekk għandek suspett jew qed tipprova tressaq il xi ħadd. Palissa kif iridu jġibuha qegħdin fil-proċess tagħha, trid tmur għand il-pulizija u aħna parti mill-argument tagħna u li l-pulizija għandhom il-lejali iktar għall-politiċi. Għax problema minnaħa tal-politiċi speċi, għax huma qed jagħmluhom il-lobbying. Allura s-sistema palissa ma tagħmel sens allura l-unika mezz li kellna għall-individwi li huma barra mill-politika jew barra mill-gvern hija l-inkjesta pubblika. U dijet jipprovaw jinaħħuha. Allura hemmhekk jisna nipprovaw peress li l-petizzjoni li Momentum tefa' mhux qed jagħtu daqshekk kasu bħalissa dik hija l-unika sforz li fadal li nneħħuha għax inti r-referendum l-unika ħaġa li tista' tagħmel tneħħi parti mill-liġi ma tistax iżżid liġi ġdida. Allura dik huwa l-aħħar sforz li nistgħu nagħmlu biex ma nħallux ħaġa li tmur kontra demokrazija kważi u li naraw li hemm ġustizzja tajba. Mela, il-professur Kassoli lu tista' jitħajtu kollha jiġġieled favur l-ambjent ġewwa Malta. Però nafu li Malta saret ħerba fejn jkun hawn bini kollhom kien bla doċċ. U hekk, issa intom bħala partit x'viżjoni għandkom fejn jidħol il-bini. Taf l-bini ħajbqa' jinbena probabbli u Mela, l-ewwel qed iridu nibdew nifhmu għala qed isir x'qed isir. Fl-aħħar mill-aħħar il-bini jew Malta huwa sens ekonomiku qawwi. Allura dik diġà minn inizjattiv tal-bwiet tan-nies. Mbagħad hemm l-element biex ovvjament isaqqaf persuna, l-element ta' accommodation. U naħseb hemm problema minn żewġ naħat li bħala ekonomija ġenera ħafna flus. Mbagħad hemm il-problema tal-overpopulation. Daw jistgħu jiġu treated separately. Aħna bħalissa qed nagħmlu policies. Pereżempju li hemm bżonn vacant tax property. Mhux jekk familja jkollhom proprjetà oħra biss. Imma hemm min ovvjament żviluppaturi jkollhom għexieren ta' proprjetajiet taħt isimhom u daw bħalissa naħseb aħna wieħed mill-unika pajjiżi li m'għandniex vacant tax property, allura da tista' tħalli dar mingħajr jagħmlulek taxxi għalihom. Ovvjament mhux il-ħsieb huwa li t-taxxa tidħol fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, ġifieri daw jolew, mhux ikun hemm xi ħaġa separata. Mbagħad hemm l-element li min-naħa tal-ippjanar li hemm liġijiet bħalissa li huma problematiċi għax mhux qed jiġu nforzati u nkella qed jiġu nforzati għal nies speċifiċi. Hemm l-element li qed nipprovaw nibqgħu nibnu fuq il-bini eżistenti li issa naraw skyline totalment differenti milli dik li għaddit sajjetta. Mbagħad hemm ovvjament iktar ħaġa iktar gravi fl-opinjoni tiegħi fuq daw skyscrapers ngħidilhom jiena. Mhux għax mhumiex bżonn jużi għax tara barra minn Malta mimlijin bihom speċ ta' jiena l-kritiżiżmu lejhom hija li Malta ċkejkna. Ġifieri jekk ħatamel xi ħaġa ħatamel struttura twila post wieħed, imma l-problema hi li tista' tara minn kullhom kien, ġifieri ngħid każ pereżempju Pariġi jekk għandek Pariġi stess.
mlejta bi skyscrapers tmur Lyon jew post ieħor mu ħatara xejn. Aħna anke f'Għawdex tibqa' tarahom. Allura hemm bżonn ta' hemm bżonn li narġgħu naraw struttura kważi tal-policies tal-ippjanar b'tali mod li xorta waħda nagħtu każ l-importanza li we're housing citizens and people għax hija our human rights fl-aħħar mill-aħħar, imma mhux b'tali mod li nkunu qed nagħmlu iktar ħsara permanenti għall-gżira tagħna. Issa, semmejta ftit inti parti mill-problema għalfejn hawn bżonn dal-bini kollu huwa għax il-mudell ekonomiku nbidel dawn l-aħħar 10 snin u qed inġibu 30-40 elf ruħ fis-sena joqogħdu hawn prattikament. Intom taqblu ma dal-mudell ekonomiku li nibqgħu nġibu iktar nies kull sena? Jien ma jagħmel sens kif semmejt qabel ħabba ċokon tagħna. Ġifieri aħna gżira kif inhi speċna u ma nistax inkabru naf li hemm land reclamation u ħafna. Ma sakemm issin umutu kollha. U anke kif tiżdied speċa ma tantx tista' tuża nofs il-baħar sakemm tibni art ġdida, ġifieri hemm limitu għalija. Allura hemm dik id-diskursata li hemm bżonn inġibu third country national, cheap labor, minn barra, biex jgħinna inkomplu l-ekonomija. Imma għalkemm f'każijiet pereżempju fil-Ġermanja ġabu ħafna cheap labor mit-Torok. Ħadmet għalihom għax għandhom again pajjiż kbir. Aħna jekk għandna problema ta' spazju kważi għalina, kif ħanibqgħu nġibu nies minn barra mbagħad noqogħdu neqirdu għala jagħmlu hekk. So minn dak mbagħad hemm l-element ta' f'intervista riċenti u mhux f'intervista biss kien jgħidha minn qabel, Joseph Muscat jisu ġustifika li pers li aħna fil-passat tagħna dejjem konna nseftru n-nies. Wasal iż-żmien li issa nseftru għalina. Għalija nibda ngħid daw x'valuri soċjalisti huma speċra. Jiena innannu bennej u gburi u jiena li kieku għandi ħajja differenti, kważi kont insir bennej għax minni hekk, ġifieri inħobba is-snajja ħaġa li ħaġa sabiħa li l-fatt li kulħadd qed nipprovaw kulħadd jisir isir avukat. Eżatt, kulħadd irid isir avukat jew f'office jobs, għalli ma nistax nifhimha bħala. Għandna bżonn il-kulħadd. Dik turi ambjent li jifjorixxi, li għandek minn kull skal tal-ħajja li hemm nies li qed qegħdin f'proċess li qed jiżdiedu biex isiru għall-avukat, ġifieri inti tibda tikber u min kuntent dejjem ikun jinnaf bennej, cleaner. X'fija ħażin dil-ħaġa. Mhijiex il-kritika tiegħi mhux għax m'għandniex ikollna min jiseftrilna, għax di speċla għandha tkun għal kulħadd. Imma għalija huwa żbilanċ kbir li ħammorru f'dik ir-rotta. Estrem għall-ieħor. Eżatt, immorru fl-estrem għall-ieħor. Jien nista' ngħidlek qegħdin f'sitwazzjoni, pereżempju fil-professjoni tiegħi. Fil-perizja, kważi issa llum Tyler su hekk sar ola mill-servizzi tagħna kważi, ġifieri għax hemm żbilanċ. Kollha timmorru fl-università għax ovvjament il-ġenituri tagħna batew ħafna fuq osma differenti u f'ekonomija li kienet għadha tikber. Ma issa hemm konċentrazzjoni bil-kontra, m'hemmx bilanċ. Allura jien ma naqbilx li għandna bżonn dejjem niddependu fuq cheap labor mit-third country nationals biex iżommina l-ekonomija. Ma mbagħad hemm l-element ieħor li jgħidulek ħabba l-aging population u li ma tantx hawn birth rate qawwija, anzi qegħdin
waħda mill-ħażin ħafna. Ma jien imbagħad nibda ngħid, allura maħniex qed nirrealizzaw għalkemm hemm trend tal-Ewropa tad-dinja kollha li l-birth rates vera qed janqsu. Maħna aħna mhux qed naraw li hemm problema kbira ta' kif għandek tkabbar familja u Malta, kif di l-ekonomija, inflation dejjem jikber speċ tal-proprjetà. Jien nista' ngħidlek bħala żagħżugħa impossibbli kważi tixtri mingħajr loans esaġerati. Mhux mingħajr loans. Eżatt li tik u mhux qed ngħidu xi villa ta' ġifi appartament qed ngħidu. Allura dik tagħtini question mark kbira li jekk vera x'aħna mexjin f'birth rates declining jew għax is-sitwazzjoni bħalissa li vera diffiċli trabbi familja hawnhekk u hemm ir-realtà li hawn ħafna Maltin żgħar li qed jitilqu mill-pajjiż. Ġifieri hemm l-element globali li vera tinqos il-birth rate ma hemm affarijiet li aħna stess qed inġibuhom bidejna. Issa, il-gvern donnu dan l-aħħar qed jinduna li hawn problema kbira fl-ambjent u hawn nuqqas kbir ta' open spaces, vodri l-nies m'għandhomx fejn jirrelassaw u ovvjament kien inħoloq il-Project Green. Taħseb li da però huwa biżżejjed għax donnu għamilna l-Project Green u mbagħad ikun hemm għalqa noħorġu l-permessi biex jinbnew anke tkun għalqa tal-gvern Voldiri, il-flettijiet, Voldiri x'taħseb? Il-Project Green hija a step to the right direction ma fl-opinjoni tiegħi it's not anywhere close enough. U dan huwa għax bħala proġett huwa ovvjament mill-gvern allura fi skala nazzjonali. Ġifieri ovvjament ħafna skemi li qed jippruvaw ma mirħula differenti. Imma il-verità hi li inti hemm ċans kbir li bħala ċittadin mhux jiġik f'kwalità tiegħek, jew lanqas skont il-backlog tagħhom. Allura l-problema tiegħi il-prinċipju jaqa' dejjem fl-istess ħaġa li qed nagħtu ħafna saħħa lill-gvern bħala poter, mbagħad il-Kunsilli Lokali m'għandhom l-ebda kważi affarijiet. Kollox biex intik nipprova nagħtik stampa iktar ċara. Il-Kunsilli Lokali in ġenerali għandhom budget annwali ta' €1,000,000. Ovvjament, ġifieri dak leverage hemm minnhom huwa inqas u hemm minnhom huwa iktar. Allura kemm hemm 55 ftit iktar lokalitajiet so ngħidu 60 miljun. Imbagħad il-Project Green bħal ħafna proġetti oħra għandhom madwar 350-400 miljun. Kif bħalissa qed niddependu fil-Project Green li għandu skalijiet ħafna ikbar bħal jennaf ta' Taqalja, proġetti kbar ġifieri għandhom ħafna flus. Imma dawn mhux ħajilħu il-ċittadini ġarraħal, ġifieri u ġarħula kollha kważi barra daw il-proġetti kbar. Allura jien għalija tagħmel ħafna iktar sens kieku naqsu poter nagħtu iktar fondi il-konsilli għax għalija da ġifieri m'hemmx bżonn ikollna l-ikbar ġonna x'aħna ġifieri jiena bikikara nix. Sewa ma nistax daqqa waħda jkolli l-ikbar park għax m'hemmx post, mentri xi ħadd ħadding li għandu iktar benefiċċju għalhekk il-prezzijiet huma differenti ħafna. Imma jekk aħna nagħtu iktar fondi lil konsilli li dawn imsiken mhux kważi xejn kważi ma jistgħu jagħmlu dak il-budget annwali, imma ntuhom iktar riżorsi dawn kapaċi jħaddru iktar il-madwar huma iktar għandhom iktar sens ta' x'inhuma l-lokalitajiet milli qed nippruvaw ninġettaw proġetti nazzjonali meta ma jkunux forsi daqshekk sensittivi ma' x'inhuma l-klimi differenti għax iridu narawhom iż-żewġ naħat. Punt li sammu ħafna bħala partit intom hija l-governanza tajba. Nifhimni tul is-snin daħlu liġijiet però donnu l-affarijiet ma tantx jinbidlu f'dan il-pajjiż. Però taħseb li n-nies fil-verità
jgħatu kas il-korruzzjoni, għax donnu jena ekbar minnek u jenni nisma bil-korruzzjoni minn meta twilit. Pero kollox donnu jibqa' għaddej. N-nies fl-ħam laħħa jinteressom il-korruzzjoni jew le. Għaxedu l-ek li ħażina, għarrajt imma. Għad xorta jibbotaw l-ek l-istess ħaġa. Xorta jibqaw. Ara, jiena għandi empatija ma' dawn in-nies li donnu kif qed tgħid inti l-korruzzjoni ma tantx hija issue pendenti f'moħħhom. U din nistgħu naraw wkoll mill-statistika ta' Times of Malta li m'għadix l-iktar ħaġa taħraq fl-imħuħ tan-nies imma saret tielet jew ir-raba Dejjem kontrejn. niżla l-isfel. Sa saret it-traffiku u nifhimha min-nies għax dawn fis-sens Kull-jum ma' wiċċu. għax hemm l-element jekk jiena ħaniġi nisirqek ħatħossa x'qed nisraq dirett mill-but. Imma jekk inti ħatisraq it-taxxa tagħna kollettiva, xorta. Isna bil-mentalità ta' żmien ir-reġina. Eżatt. Għax tislaq ir-reġina mhux tiegħi. Għax mhux qed nifhmu li dawn ir-riżorsi jistgħu jerġgħu jinġettaw ruħna lilhom għalina għall-benefiċċju tagħna. U dik hija mhux talli hemm dak mhux talli mhux qed nagħtu kasa, talli mhux qed naraw fil-verità kemm jista' jiġi ġid jekk xili qed nużaw il-fondi tagħna pubbliċi tat-taxxa għal-rimitu tagħna, ġifieri m'għandniex diffiċli naraw jiena iktar u iktar diffiċli nara Malta li qed nużaw kemm hemm 6 biljuni fis-sena taxxa kollettiva aw budget. Diffiċli naraw mal-ambjent fejn dawk is-6 biljuni actually qed jiġu minn fuqin għall-konfront tagħna. Mbagħad hemm l-element ta' lejja, ġifieri kemm ħaddun tisma' fuqhom l-affarijiet ta' bħalma għandna l-aħbarijiet lokali, mbagħad hemm aħbarijiet internazzjonali, ġifieri aħna kif tgħidha, aħna il-ġenetika tagħna ġejja minn nies prehistoriċi, ġifieri kapaċi nieħdu aħbarijiet ħżiena huwa limitat ħafna u dejjem nibilgħu fuq xulxin. Hija problematika għax wasalna f'dan l-aspett speċra u aħna bħala momentum qed nipprovaw mhux qed nipprovaw qegħdin f'sitwazzjoni li aħna nibdew milli naġixxu fuqhom l-affarijiet, ġifieri nkunu trasparenti u dak kif semmejt fuq Professor Arnold naħseb għandu l-istorja tiegħu turi biċ-ċar li kien vera konsistenti fuq għall-ħaġa. Imma hija importanti li speċa ma naqtawx qalbna għalkemm qegħdin fis-sitwazzjoni li qegħdin. Semmej daqsxejn it-trasparenza, inti temmen li kull kuntratt prattikament tal-gvern li għamel speċjalment dawk li jkunu miljuni kbar għandu jkun trasparenti u available għal pubbliku. Fl-aħħar mill-aħħar da spares money. Aħna bħala momentum ħriġna policies fuq governanza u trasparenza. Mhux ħanapplikawhom biss għal partiti kbar ma japplika ovvjament għalina wkoll. Hija problema kbira li hawn nuqqas kbir ħafna ta' trasparenza. Kemm jiġi donations, kif ukoll għal pjaċiri. Għax nafu lobbying ta' ħafna insomma industri. Huwa importanti li mbagħad hemm l-element ukoll li da fl-aħħar mill-aħħar biex jilħqu il-massa jridu donazzjonijiet. Ġifieri hemm dak l-element, hemm l-element ta' nuqqas trasparenza, hemm l-element li huwa bżonn jus il-ħaġa, ġifieri ma nistax nippretendu li d-donazzjonijiet li ħajfqu ċumbum. So mill-lat ta' bħalissa kif qed taħdem hemm bżonn kbir li kun hemm capping ta' kemm donazzjonijiet għax hemm mod jekk ħatati 1000 u hemm mod ħatati 50,000. So jkun hemm cap li jekk tmur fuqu jekk taqbżu, irid il-persuna li qed jagħti d-donazzjoni jkun pubbliku.
Bħalma jagħmlu l-Amerika. Eżatt, bħalma jagħmlu l-Amerika. Dik għal-lanqas jiena naf lej minet ix-xaqleb ħaġa naturali. Umbat, di tapplika wkoll għall-pjaċiri, l-pjaċiri neliminawhom kompletament. Di ma tagħmel sens, naf li hija l-kultura tagħna li dejjem nipprovaw morru għand il-Ministri għall-pjaċiri għall-vot. Ma tagħmel sens dawn huma affarijiet li suppost diġà implementati mhux li qed nipprovaw nokorbu għall-politiċi. Għax daw qegħdin fis-sens dawn qegħdin għall-konfrontana li qed jagħmluna l-ħajja tagħna suppost aħjar. Imma aħna b'mod ideali jekk the best case scenario huwa li il-donazzjonijiet jiġu implementati dirett mill-istat ħalli aħna diġà nqaċtu kull what ifs li ħajkun hemm mid-donaturi għax daw minnhom stess jiġu l-lobbying, ġifieri mhux għax tiġi naturalment mill-politiċi. Għax jippretendu jekk ħantikom ħattati ħaġa trid tieħu xi ħaġa oħra. Allura aħna qed noħolqu skema għalija di speċifika li timxi donazzjoni li timxi l-fondi għal partiti dirett ta' kemm ġibt voti. Jekk ikun hemm capping jekk ikun hemm ammont ta' flus ta' kull vot, inti qed tieħu semek speċi, jekk ġibt 100,000 vot, jew jekk ġibt 50,000, tieħu abbażi ta' eżatt proportional ta' kemm tawk. Allura jisek diġà tneħħi ħafna. Eżatt. Mela morru għall-aħħar domanda għalfejn nies għandhom jersqu lejkom bħala partit politiku. Mela, aħna l-ewwel nett partit ġdid, partit mimli u ġodda, dik diġà favorina għax partit mimli idejat u fl-aħħar mill-aħħar tim żgħir ma mimli f'passjoni, passjoni ovvjament li nġibu Malta natuha dak li jistħoq ilha. Naħseb tajjeb li nneħħi wkoll question mark forsi għal x'inhu ma l-intenzjonijiet bħala partit. Aħna il-mira tagħna apparti li partiti politiċi ovvjament jalla jikkollaboraw magħna ħalli għax l-intenzjoni tagħna u mhux min għamel da, ma li jsiru l-affarijiet. Li xogħolna kieku fil-Parlament inkunu mezz ta' checks and balances li ma tagħmel sens aħna għandna duopoli sfrenat li ħadd ma jista' jmisshom għax daw jitħabbu jitkellmu f'xulxin kontrina kontra kull vuċi differenti għax jisom imdorrijin fl-qada tagħhom. Allura importanti dejjem ikun hemm vuċi oħra barra x'intqalu x'aħna mdorrijin għax dik tgħin li niżguraw li l-affarijiet ovvjament isiru. Għax mod tikteb policies u mod taġġixxihom. U oppożizzjoni kif semmejt qabel mhux qed jintlaħqu dawn il-100,000 vot. Ġifieri hemm sezzjoni kbira tal-popolazzjoni li qatat kważi qalba mill-politika. Jisom orfani tal-politika. Dik hija biża kbira li għax speċra daw mhumiex nies li qataw qalbhom mid-dritt mill-responsabilità tagħhom daw qegħdin f'sitwazzjoni li speċa nivvota wieħed jew nivvota ieħor għal xejn. Allura aħna qed narawhom daw is-sezzjoni tan-nies, nifhmuhom u nixtiequ nadressawhom b'tali mod li aħna il-mira tagħna u ħaġa li qed niffokaw fuqha li naraw li l-affarijiet jiġu implementati u nirranġaw bażi ta' xemm bħalissa. Mod jekk mhux aħmar, mod jekk hux blu. Ma nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna llejla u nawguralek ovvjament kull suċċess kemm fil-ħajja privata u dik politika. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna llejla u ħeġġukom biex tarawna wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.